Aktar minn 50 avukat li jaħdmu mal-Aġenzija tal-Għajnuna Legali se jgawdu minn struttura, kundizzjonijiet u pagi aħjar wara li ġie ffirmat l-ewwel ftehim kollettiv. Dawn l-avukati jagħtu servizz fuq oqsma differenti bħal tilwim ċivili, kriminali u għajnuna lil vittmi tal-kriminalità. Matul l-aħħar sena biss l-Aġenzija wieġbet għal 2820 talba l-informazzjoni u provdiet għajnuna f'aktar minn 1900 każ, fosthom 215 il-każ ċivili, aktar minn 1400 każ kriminali u aktar minn 300 każ tajnuna għal vittmi tal-kriminalità. Il-kap eżekutiv tal-Aġenzija Bruno Zara qal li dan il-ftehim jikkonferma trasformazzjoni li għaddiet minna l-Aġenzija fl-aħħar snin. Ovvjament nkun nistgħu nimmotivaw iżjed l-impjegati ħalli ikomplu jevolvu fil-karriera tagħhom ukoll. Apparti il-fatt li naraw ukoll x'inhu huma l-aħjar sabiex ikun jistgħu jibbalanċjaw il-ħajja privata tagħhom ma' dik il-ħajja tax-xogħol tagħhom. Is-Segretarju Ġenerali tal-General Workers Union Joseph Buġejja qal li dan huwa l-ewwel ftehim li jagħti struttura u kundizzjonijiet ċari lil dawn il-ħaddiema. Iż-żewġ partijiet fehmu kemm l-aspirazzjonijiet tal-ħaddiema u l-ħaddiema fehmu l-eżiġenzi li għandu bżonn id-Dipartiment, l-Aġenzija, għas-servizz li jridu jagħtu lill-klijenti tagħhom u lis-servizz ċivili. L-iffirmar tal-ftehim sar fil-preżenza tal-Ministru għall-Ġustizzja Jonathan Attard li deskriveh bħala pass importanti lejn ġustizzja aktar aċċessibbli u servizz pubbliku li ħares id-dinjità tal-ħaddiema tiegħu. Qal ukoll li dan il-ftehim jikkonferma l-viżjoni tal-Gvern għal Malta aktar ġusta u moderna fejn il-ħaddiema jibqgħu fiċ-ċentru tat-titjib fil-kundizzjonijiet tagħhom.